informativa li jmiss ma' Matteus Grasso. Kif inti? Thank you, tajjeb ħafna, grazzi tal-istadina. Grazzi dejjem lilek tal-li taċċetta li tiġi hawn, ninformaw, nedukaw lit-telespettaturi tagħna. Fuq kif ħanitkellmu. Illum ħanitkellmu fuq kif ħanimmaniġġjaw l-istress. Dik il-kelma x'inhi? Ma nafx qed smajx biha. Stress x'inhi? Prosit, jekk ma smajx biha inti naħseb ħafna nissemgħu biha, Stef. Din hija xi ħaġa li kulħadd għandu, kulħadd. Xi ftit jew ħafna jew esaġerat. U tibda psikoloġikament li joħloq stress fiżiku mbagħad ukoll jibda jbagħat il-ġisem. Ħanibda mill-ewwel pass jien. L-ewwel nett isibu kif tħares lih. Jekk jiena ngħid dal-istress ħansejjaħlu hekk li qed inħoss u għax qed navvanza fil-karriera u għax pereżempju bdejt xi hobbies ġodda allura pereżempju għandi iktar stress inverted commas għax qiegħed iktar fit-traffic u dawn l-affarijiet, l-ewwel qabel kollox huwa kif tħares lih. Jekk tgħid dan li qed inħoss huwa sforz il-progress, mela inti diġà qed tħares lih blenti aħjar u ħadħossu aħjar. Issa, tlaqna minn hemm. It-tieni nett. Hemm min għandu ċertu stress għax jaċċetta li jkollu dak l-istress. Bħal pereżempju, ċertu regoli li nikkrejaw. Naf ħafna nies jgħidu li jekk ma naħsilx pereżempju d-dar kuljum, inħossa maħmuġa u ma nkunx jien. Dak huwa stress li krejajtu għax fil-verità nafu illi billi ma taħsilx id-dar kuljum mhux ħadd dar maħmuġa. Ekku. L-istess ħaġa pereżempju jkollok min filgħodu flok ma jgħid isma' llum ħanwassal it-tfal tiegħi u tfal tal-ġara pereżempju le. Kuljum irrid iwassalhom hu flok ma jiftiem u jgħid illum inti għadha jiena tidħol iżżidhom ma li diġà għandek. Allura kemm hu tajjeb illi aħna nifqu u ngħidu isma' mill-affarijiet li għandi jien illum. Dawn min jista' jagħmilhom ħadd ieħor minn floki jew inkella pereżempju daqqa nagħmilhom jien daqqa jagħmilhom ħadd ieħor. Inħobb insemmi pereżempju t-teknoloġija jien. Illum hawn anke affarijiet illi anke jekk trid flok ma toqgħod taħsel l-art kuljum di taħsillek l-art. Għandek min pereżempju jħallas helper. Mela inti hemm soluzzjoni dejjem. Hemm soluzzjoni dejjem biex inti fejn tista' u fejn hu possibbli dak l-istress timmaniġġjah. Mela s'issa sorry ħalli ma ninsix konsenajt għax nitlef it-train of thought. Il-fokus tiegħi ma nafx użaħ. ċikon se ninsara. Mela l-ewwel qabel kollox nibdew naraw bħala xi ħaġa aktarx pożittiva, għax aktar xi ħaġa ta' progress. U number 2 s'issa wasalna isma' jiena milli għandi fil-platt x'nista' naqsmu ma' ħadd ieħor jew x'jista' jagħmel ħadd ieħor. U dan. Dik kont se ngħidlek jiena u kont ngħidlek x'nista' nneħħi għalfejn jien bil-fors irrid nagħmel 10 affarijiet. Di jekk qed tagħmel iktar ħsara milli ġiet taqtaħħa. Jekk hemm position anke fuq ix-xogħol li għalija jiena hija responsabilità żejda għalija għaliex għandi ngħid iva. Għaliex ma nitallimx ngħid le biex il-ħajja tiegħi nikkumplika mill-inqas. U dik hija xi ħaġa li anke jiena kulħadd jagħmilha illi taf kif ma nibda ngħid illum sawnek għalfejn għandi bil-sini barra. Minn fil-ħodu safla xija. Biex xed nigwadanja xeħx u ma t-ġisem imur l-ura, Normalment, dik ħanasra li wkoll, mela related ma nisemmejt inti, jekk għandi 10 affarijiet, irrid nara wkoll li ma minnhom huma l-aktar importanti. Issa, b'importanti ħafna nies Stef jitħawdu ma' urġenti u importanti. Jista' jkun oġġett urġenti, illi sar urġenti għax ma miltux xarrejn ilu, pereżempju f'daqqa waħda skoprejt li għandi tax return u ħafna ġent għal x'ħan nagħmel. Jekk jien naħsibtlu minn qabel, dan stajt nagħmlu ftit ftit u qatt ma sar urġenti. Għax bl-urġenti ħanitfi l-oħrajn kollha. U normalment bl-urġenti fejn jiġi l-panik. Il-marelli ħsibni f'ġurnata ħallesti ma nqala li hekk u nqala li hekk u jaqla minn kollox. Mela, number 1, minn dawk l-10 li huma l-aktar importanti li nagħmel illum. Priorità. Minn dawk tipikament jissuġġerixxu li nsibu l-iktar klieta importanti jew l-aktar tnej nifukaw fuqhom jekk nisnihom u għad baqa' l-ħin, alright, missejt naqra l-oħrajn. Ma l-importanti li saru dawk it-tnej tlieta għallum mela dik oħra. Issa, x'ħan nagħmlu anke aħna b'mod passiv. Mela pereżempju jiena nħobb meta nkun fit-traffic għax dak huwa wieħed mill-iktar affarijiet jien illi peress li m'għandix kontroll fuqu ma nistax intir minn fuq il-karozzi. Bil-fors tittotem. U la naf insuq rota u laqqas qatt ma tallim biex insuq il-motur. Allura fil-karozza. Għandi soluzzjoni għalik jien. Mur tagħlem ir-rota. Hop gadget. Qatt ma kont tara hop dak karozza tola fuq is-saqaj u tant. Hop m'għandix il-liċenzja tiegħu laqqas. Allura lajjena fil-karozza rrid noqgħod, tajjeb, x'nagħmel? Nitfa' fuq id-dnejja affarijiet li huma jirrilassawni. Eżatt. Għaw del background music li qed nisma'w next stess, pereżempju dik tikkalmani, tfakkarni
Għax bizmin drajt illi meta nisma dik il-mużika nħu ċertu nifsiet fil-font, da bħal kollox isu ġiri taf kif jiġri, nara l-Stef u niftakar fi television. ħaġa til-linkjak ma' oħra. Allura jiena per eżempju, is-soft music fakkarni fin-nifsijiet. Mela ma l-ismajdi ftakart fin-nifsijiet u ħadd naqra nifsijiet fondi fil-karozza u dik jgħinek biex tikkalma. Tajjeb, issa, la semmejna trafik ħafna nies fosthom jiena inġibu fuq saqajna. Li naħsiblu tard, jiena wieħed minn dawk illi jekk ngħid ara minn naxxar sal-pjetà naħseb nofsija nasal. Għajt li ħanitlaq 25 minuta qabel flok nofsija xi jiġri dawk il-5 minuti kapaċi jinqala minn kollox u bad ħafna panik. Anyway, allura kemm importanti taħseb bil-qudiem. Li sirt niprattika dan l-aħħar u nħeġġeġ il min qed jarana min speċjalment għandu ħafna ġen fajtu jagħmel bħali, inġor il-laptop miegħi, illum ħafna mobiles għandhom anke d-data tal-internet se tuża minn kullum kien. Ekku. Niftaħ dak il-laptop inqabdu mad-data tal-mobile u jiena wasalt pereżempju hawnhekk l-istudio tiegħek, imma bqajt naħdem fil-waiting area, bqajt naħdem fil-karozza. Time consuming. Wasalt bil-kalma kollha u mbagħad il-fitħin li baqali mlejtu mhux ħanibqa' naħdem sakemm nista' mbagħad bir-riskju li ma nasalx, ma naħsbu minn qabel huwa kruċjali. Xi ħaġa passiva wkoll illi pereżempju kemm jista' jkun inqatta' mqar kwarta kuljum fix-xemx. Issa jista' jkun waqt dik il-kwarta wkoll teħles xi ħaġa, tgħid isma' jiena ħanoħroġ naqra għall-arja, għax-xemx, u ħanagħmel ġiex telefonati lili biex nagħmilhom jew li hemm bżonn nagħmilhom. Però x'qed nagħmel qed nippassiġġa, pereżempju, allura dak tajjeb bħala forma ta' eżerċizzju, hemm naqra arja, diment illi kif inħobbu nċajtaw jiena u inti mhux fuq xi flyover, toqgħod attent fejn timxi. U anke apparti minn hekk illi l-fatt li inti tajt mill-ambjent tax-xogħol dak ukoll ħajatik break. Tamqar darba fil-ġimgħa nissuġġerixxi ħafna il-meditation li inti tajt isma' mqar dħalt biex ma nsemmix li sem tfajt nara video kulħadd ħajjifhimni u hemmhekk nista' nagħmel daqsxejn meditation miegħu. Tajjeb da sempliċement ikun hemm persuna illi qed tiggwidak fuq xi x'taħseb u x'tagħmel u tgħix kemm ħadħossok aħjar. Fejn inti tagħmel connection miegħek innifsek on another level u tinqata' naqra għaliex inkella nibqgħu nżidu l-livell tal-istress. U dak huma side effects tal-istress xi qajma lem qajma law, kemm pereżempju anke qed jaffettwa l-irqat, ħadd ma jridhom. Lejja li qed baqa' li nagħmel ABC imma laqqas għandi saħħa nagħmilhom tant qed inħossni li jiena loaded diġà bl-istress. Ikel bla doċċ mbagħad. Hemm tendenza. Għax il-binge eating mbagħad. Hemm tendenza nsibu l-comfort fl-ikel, niżvugaw fil-vizzji. U fil-vizzji sfortunatament prosit. Xaġa passiva oħra nirrakkomanda mqar darba fix-xahar hija massaġġ. Tajjeb dak jiena lija favorit tiegħi min jafni. Darba fil-ġimgħa jien onestament inżommu ngħid dak il-ħin ma ndaħħal xejn għandi bżonn massaġġ għax jiena u naħseb ħafna bħali, jekk ma jkollix raġuni għalfejn il-mobile laptop warrabhom lem, tajjeb. Ma warrabhomx. Ma warrabhomx, anke ħsieb jibqa' jewden. Imma waqt sempliċi massaġġ ta' tista' tmiss il-mobile xejn. Bil-fors. Ħsibiet jiġuni ta' u idejat u nipprova niftakarhom biex ma niktibu. Imma l-inqas u ġieli norqod, jiġifieri bad l-estrem liħor waqt il-massaġġ. Kif torqod jgħiduli? Jiena kull imkien norqod. Kull imkien. U hekk tinrealizza il-livell ta' ejja li jkollok ukoll illi għax aħna ovvjament moħħna jibqa' dej anke waqt l-irqat. Eżatt. Allura jekk ma sib dawn il-pockets toħloqhom inti biex bil-fors ikollok tagħmilhom, ma tagħmilhomx. Fil-fatt li ħansemmi wkoll illum steffija di illi dak li għandi fuq moħħi nikdbu. Isibu illi idea tajba ta' kif timmaniġġa l-istress. Ħalli s-saraħ rasek li oġġett ma nsejtux. Ħalli mhux toqgħod tewden nispera ma ninsiex, nispera hekk. Ikteb jew għamel alarm, għamel notification, għal ma trid qiegħed hemm u mexa, mhux irid jibqa' l-ħin kollu tewden fuq. Qiegħed hemm fil-ħin idoq. Old school ħafna jiena. Bid-dajjer niġri. Bid-dajjer jiena bil-mobile ħin kollu bl-alarms isni il-Big Ben. Ma insomma. Imma mnalla jkun hekk għax ngħid ara mnalla da fis-satej fakkarni li fit-tlieta rid inkun fil-programma Stef pereżempju. Eżatt. Tajjeb, mela, imbagħad fejn ħadd tidħol iktar l-erja tiegħi. L-eżerċizzju regolari illi mqar ngħidu 3 darbit fil-ġimgħa għandi nofsija għalija. Warabt il-mobile lem, qed nifoka fuq li qed nagħmel u nissuġġerixxi ħafna li dak li jkun jagħmilha f'ambjent fejn hemm coach għal raġuni li hemm tendenza f'ħafna postijiet. Tista' inti għandek il-libertà tuża l-mobile jew le. Xi jiġrilhom ħafna nies. Jabdu l-mobile biex pereżempju jieħdu ritratti għax ftakru xi ħaġa, indimita jimraw ħafna affarijiet fuq il-mobile
u jekk għamlu sija l-ġim, Tlef il-ħin. tajjeb 3/4 minna għamluha itektku. Allura, Coach huwa motivator ukoll, ħaj motivak il-ħin kollu, ħaj jippuxjak ukoll, ħaj jimbuttak taqbes anki il-limits tiegħek hekk tista' u konna bżonn dik. għax l-exercise huwa żvok li inti qiegħda Bla dubju. tbattal, ejja ngħidu inti għandek barmil illi mimli bl-affarijiet illi ġraw matul il-ġurnata jew l-aħħar jumej, bl-exercise qed tiżvujtah dak il-barmil. Mela kemm ħadħossok jeħfef, kemm ħadħossok tal-pożittiva enerġetika, għaw min jgħid li qabel ma ċejt inkun se norqod. Imma wara l-exercise nerġa' nieħu r-ruħ. L-exercise huwa benefiċjarji immens. Ħafna nies ma japprezzawx u ma jifmux ukoll Stef illi hemm ħafna ikel li jikkawża l-istress. U minnaħa l-oħra hemm ikel naturali li l-istress idaj. Tista' tina ftit Mela le, pereżempju, iż-żejt tal-ħuta jew kwalunkwe omega 3 oħrajn jgħinuk biex bniedem jirilassa, iħossu aktar iffukat fuq li qed jagħmel u l-brain function in ġenerali taħdem aħjar. Issa, jekk insemmu l-estrem liħor, il-fast food, inta ħaj jistressjalek, il-sistema tijak tiddiġisti l-ikel. Meta digestive system tagħna jdura tkun stressjata, inti ħad irċievi l-messaġġi f'moħħok xuġi ħandi, xi dwejjaq fl-istonku, mela dwejjaq mhux stress minnu nnifsu, l-okkupazzjoni, tħossok bloated, għajjen, ma dak mhux stress. U l-ġisem, daw kollha messaġġi li bat il-ġisem biex aħna nindunaw illi maħniex niklu sew, illi għandek xi ħaġa li Fleg, hemm xi ħaġa ħażin. qualcosa kien on va. Kien on va. Ajjeb, ġifieri, u li ngħidula va, il-ħaġa ħażina, Vajdija. Familja, prosit, flok ħaġa ċensura. Mela, imbagħad pereżempju hemm anke affarijiet tista' tagħmilhom mid-dar apart il-meditation li ħajjejnuk ħafna. Bħal pereżempju xi banju sħun. Fi żmien Pari ix-xitwa. terapeutiċi bl-affarijiet li konna d-dar. Pereżempju jekk nagħmluhom daqsxejn salts aw daw il-melħ apposta mhux melħ ta' fuq iċ-ċips ta' melħ apposta li ħajjejnek biex tikkalma. Eżatt. Mela inti tista' tolqot żewġ plattini b'ġebla waħda. Inħsilt u fl-istess ħin irrilassajt. Issa min jippreferi shower u kol se tagħmel daqsxejn ix-shower. Jien m'għandix banju bid-dar pereżempju, għandna ntefa'. Nagħmel 5 minuti b'xower daqra jar. Jitħabbija. U xin, għawiet, daħħani. Nintefa' 5 minuti biex shower nieżla fuq dari u tiskanta kemm anke l-muskoli, jien peress li ntrenja ħafna. Allura jkoll il-muskoli tens u tkun trid għalhekk il-messaġġ tajjeb, tkun trid tħollhom. U kuku taf kemm hu terapeutiku. U jkollok raqda, x'ma torqod xi seg baby wara. Ħanżit miegħek anke għal min ma jagħmilx eżerċizzju regolari, aħna normalment anke tkun fuq il-laptop bla ma trid, mhux bla ma trid għax mhux suppost, imma hemm tendenza li nitgħawġu, ejja npoġġuha hekk. Allura mbagħad ħaġa ġib l-oħra, kif semmejt inti, kieku kellna anke nażlu ħin preċiż, isibu l nħallu mqarsija mill-banju sar-raqda, għax f'dik is-sija qisu l-ġismek anke aktar ikompli jħejjik biex torqod fil-fond. U kif nistgħu ma nsemmux l-irqad Stef. L-irqad l-ideali huwa noqdu bej 6 u 8 matul il-lejl. Però mhux kemm norqdu l-aktar li jqgħod, kif norqdu. U hawnhekk naqsam daqsxejn pariri żgħar. Number 1, kemm jista' jkun żomm il-kamra dlam ċappa meta torqod bil-lejl, waħda. Kemm jista' jkun evita l-alkohol matul il-ġurnata, issa tazza jew tnejn fil-weekend daka hemm diskussjoni dwarha, ġifieri, però inqas ma ħadna alkohol aktar jinstab li norqdu aħjar. Allura nqumu aħjar u anka bis-saħħatek aħna peress li rqadna fil-fond anka l-għada qomna binqas tuħ tal-aħħar għal min jagħmel l-exercise għax il-ġisem irkupra aktar. Jekk jista' jkun ukoll li tinstema stramba u tinstema irritanti, imma min speċjalment jorqod anke ħdej il-partner tiegħu jew jista' jkun il-pett. Tajjeb, ikun issuġġerit illi mhux nużaw kutra waħda komuni għal kulħadd, imma jkollok anke l-kutra tiegħek. Għalfejn? Għax għamlu anke testijiet fuq l-awareness, l-alertness dak li jkun matul il-lejl, kull anka ċaqli dak li jkun li l-na iqajjimna mid-deep sleep. Mux li tqum mis-sodda isek parajnej miftuħin, ta' ma li tuwerġajt, ma kienx hemm biżejjed deep sleep. Allura min jgħidlek irqatt minn sigħat u qomt qisni ma tantx irqatt dal-lej. Normalment ikunu dawn l-affarijiet. Isek lajt ċeba. Isek lajt ċeba jew isek tħossok li kumparat ma' ġranet oħra ma rqax daqshekk fil-fond. U ġieli jkunu daw id-daqxej hekk. Eżempju jien għandi kelb illi jekk jisma' nofs ta' ħoss, la taħsbu li għandek xi żiemel fil-kamra tik qata. Allura meta jidħol ħdejna, billi ma tarax ħelu ma. Speċjalment kont fadallek dawk is-satejri qed tgħid tara Anġli għadhom l-erba' kelli nqum fis-sitta diġà. Imma insomma, jiġifieri dawn l-affarijiet kemm jista' jkun jekk jista' jkun nikkontrollawhom, speċjalment
għal min diġa affettwat mill-istress, daw il-bidli żgħar jistgħu differenza tremenda fil-ħajja. Għax immaġina tagħmelhom ġurnata wara l-oħra. Tajt tisma' pereżempju jiena ma ħallejx pezz jitlu fil-kamra bil-lej. Issa jekk bħali dak li kun ħobb ħafna l-pezz taf kemm diffiċli. Kons, jien għandi l-kate Sara, isaħnuni, terapeutiċi xanka l-peri tagħhom. Imma mbagħad jiġi jorqodlok wara, jien norqod hekk u ma nkunx ma tkunx titqajmu hekk. Ma nkunx allura jien nispiċċa inkisser lejja u nkella nersa biex hemm il-pros and cons bħalek. Il-pros and cons. Fax li niġi ngħidha fuq it-television ma fil-verità ma tinraħdieħel. La jkolli saħħa noqgħod nileti kamja biex ma jitlax fuq is-sodda u laqqas ma jkolli abtejt ngħidlu baj. Ġifieri, imma jekk jista' jkun nagħmlu wkoll. X'kont se nsemmi kemm tkun idea tajba li ma nibqgħux naraw it-television jew il-laptop sa eżatt qabel ma rqadna. Dan żball komuni oħrajn, imma il-blue light jgħidulu tat-television jitfa' sinjali lil moħħna biex hu jibqa' aware, biex jibqa' attent u jsegwi li qed jara. Allura inti mhux faċli dejt ħanet fit-television u norqod. Hemm minnu bħali jorqod kullhom kienu inti donnok l-istess. Imma għandek min illi, speċjalment ikeraw jinnaf jew xi film tal-biża, jew xi film illi iġellek l-adrenalina tiegħek titbaqbaq, forsi xi diskussjoni politika xi tbaqbi u jkun hemm min jorqod isu diħel għall-gwerra se jorqod inti titmur torqod kemm jista' jkun kalma. Ħalli number one ma titlibx ħin minn dik ir-raqda u number two ġismek jorqod fil-fond. Ħalli l-għada inqumu sew. Anka pereżempju naf relaxing tea jew inkella naqra gamumilla jew naqra herbal tea qabel irqat. Prosit. Da affarijiet kollha illi jgħinu. Il-kamomilla hija waħda mill-aktar approvati li dak li jkun tgħinu jikkalma dal-affarijiet. Issa, fejtlu dal-affarijiet dejjem nagħmlu parentesi, dejjem ħudu parir mediku just in case ikollok xi komplikazzjoni, disclaimer. Però b'mod ġenerali il-kamomilla ħafna nies iwa tgħinhom biex tikkalma, tgħinhom biex jimmaneġġjaw l-istress u tgħinhom biex jorqdu aktar fil-fond. Issa, ħansemmi xi ħaġa oħra. Meta aħna jekk jista' jkun dejjem, għax illum qed insemmi ħafna time frames, mela jekk jista' jkun ħalli sija qabel torqod ma tinħaseb. Jekk jista' jkun ħalli mqar numru ta' sigħat, ma semmejtix ma tiftakar issa, bej il-kafe u li tmur torqod. U dak li jkun qed il-marelli kemm qed noqgħod attent għall-ħinijiet da stress minnu nnifsu, mhux l-iskop tiegħi. Però biex dak li jkun jafhom ħalli anke meta nieħdu deċiżjonijiet nażluha ngħid isma' għandi aptit bela kafe, imma jiena sija oħra norqod. Noħodha jew le? Aħjar le għax wisq viċin tas-sodda. Waqt li jekk jiena ħadta qabel isu ma tantx kienet ħataffettwani. U ħansemmi allura wkoll kemm irridu nħallu ħin pereżempju mill-aħħar ikla idealment għas-sodda illi l-aħjar bejn 3 u 4 sigħat. Mela bażikament jekk jiena ħanorqod f'nofs il-lejl, nipprova li fit-8 inkun spiċċajt niekol. Għax dak li kell illi għadu in process, tajjeb, mhux se jħalli norqod komdu, id-digestive system għadha qed taħdem. L-aħjar li dik tkun għamlet xogħla jew kważi għamlitu u mbagħad mort nisriħ. U skonċ tikol għax hemm ħafna affarijiet li jdumu ħafna ma jiġu proċessati allura. Skonċ tikol ukoll u l-kobor tal-platt ħajaffettwa ħafna wkoll. Daw in-naqri żgħar l-istress għandna nimmaneġjawh. Però niftakru, ħanerġa' nispiċċa kif bdejna, tajjeb għax 2 minutes kull ma baqalna. U 2 minutes ma jafx. Jina kalkulajt il-4 minuti, għall-4 minuti jista xitnej, proset. Illi, kif inħarsu leħ l-istress diġa ħajjamel differenza kbira. Jekk jiena, kull pass li qed nagħmel f'ħajti, qed nara xi stress, kemm kont aħjar meta kont iktar bil-qiegħda. Mal-progress, jismu miegħu ħajġi l-istress, tajjeb, imma skont kif niddiljaw bih. Jekk jiena qed ngħidu għax da kollu progress, mela ħanqod nitabba b'kollox, one fine day il-ġisem italek il-handbrake, tajjeb, u mbagħad hemm da ġej il-mart, jista' jkun anke mart mentali barra minn fuq kulħadd. Mela rridu naraw minn dak l-istress il-ġdid, minnu, kemm verament qed joħroġ ġejt. Għax jekk jiena pereżempju, ħanġib eżempju banalissimu, issa x'għandi dar akbar għal-mod tal-kelma li għalija huwa progress, però qed ikolli iktar innaddaf, iktar nieħu ħsieb l-art u daw l-affarijiet kollha, tajjeb. Mingħajr ma jiena ġib lajnuna, jew imqar tat-teknoloġija jien naf xi robot li qed inadaf lill-art imqar, tajjeb. Mort tal-lar flok all-lar. Mort tal-lar. Biex ngħid għandi dar ikbar biex noqgħod niffanfra mal-ġirien, tajjeb. Ngħid tara ta' bejn biktar stress u biktar uġieħ. Mela dak mhux sinjal ta' progress. Ekku. Fis-sens li inti mbagħad tittara kif ħad aġġastja u tara x'minnu x'hemm bżonn.
Nirringrazzjak Grazzi qalbi, lilek. terġa' Supporting ma naddu l-informazzjoni u nedukaw il-telespettaturi b'naqra sense of humor. U l-kamera minn stress jgħid aktar qed. Iwa, ħafna. Użaw. Għawet, Yunus. Fuq ix-xogħol. Waqfu għasira ta' reklami mbagħad Edward